ħannurikom daqxej la ġemba, nżommu jdejna dritti, l-elbows maħna, ħanitilaw sal-ispallej u nizluhom bil-mod. Tajjeb, all the way up, all the way down. Tlaqna! Min mandux wejt sidar, għodux tinkwitaw, nistaw nkunu kreativi, nistaw nużaw fl-ixken tal-ilma, jew inkella l-fl-ixken nimlewhom bir-ramel minn flok bl-ilma. Forsi anka ta' detergents ikunu tajbin ukoll. Prosit. L-iskop ta' dal-exercise ħanħossu il-biceps. Tajjeb. Għal min qed jarana u ma jixtieqx isir bodybuilder doqgħux tinkwitaw, ħadd ma jsir bodybuilder biżbal. Tajjeb jiġri billi qed nużaw il-weights maħniex ħansiru daqs dinja serħu raskom. Biżbal. Għaw min jaħseb illi jekk jagħmel il-weights jiġi qisu Arnold. Ekk kont taħseb ħafna nies qed bħalek. Alright, mela kif qegħdin hemm issa proset tassew, ħanoqogħdu ċest il-barra żaqna soda, ħanġibu idejna dritti, ħanibdew minn hemm, ħantellaw l-elbows magħna. Issa, minn issa lem, kull ma ħajċaqal u ħajkun mill-elbows ta' subajja, ħammur lura. Mela minnaw, ħammur lura, dak li drom tricep extensions. Għandkom possu il-wara tal-id jaħdmu miż-żewġ naħat u ħanħarsu l-isfel. Tajjeb dejjem naraw li joqna wa komdu, jiena ħobb inġib eżempju, ħanimmaġinaw li għandna ballun tat-tennis taħt il-geddum li qed iserraħ ma' l-ola parti tas-sider. Prosit. ħantik daqxej parir Andrejanek tista' tinżel daqxejn oħra, ċez daqxejn iktar il-barra, proset tassew. Alright, niftakru nieħdu nifsijiet ta' regolari, naraw li nkunu kondi. Alright, in 5, 4, 3, 2, 1 tajjeb tassew. Ħanati parir li minn qed juża weights, forsi jikkunsidra juża weights daqxejn neħfef issa, għax ta' ħanamlu jdejna dritti, mela qaraw li intom kemm jista' jkun qegħdin livell jekk għandkom mirja tant l-aħjar u ħanġibu idejna viċin kemm jista' jkun saw id-dejna u nerġgħu niftħu dritti. L-importanti qatt ma ninżlu minn fejn qed turina Andrejana hawnhekk, mela ma ħallux l-idej jaqgħu litteralment, bravi. Alright. Li tistgħu tagħmlu wkoll jekk taraw li l-weights ikunu ħfief wisq, nistgħu nżidu xi ftit għaliex le. Prosit, f'każ ta' injuries dejjem nitkellmu għall-fiżjo tagħna, mela ħadd ninżel daqsxejn minn idejk, tajjeb ħafna hekk perfett. Prosit. Tajjeb ħafna. Right. 10 sekondi. In 5, 4, 3, 2, 1, tajjeb tassew. Mela ħammorrek joġobkom fuq għal-kubtejna, ħanieħdu din il-pożizzjoni bl-elbows tagħna jgħidu la plank, ħanaraw illi l-elbows qegħdin taħt l-ispallejn, onqna komdu, żaqna soda, il-patata soda. Jekk wasalna saw diġà tajjeb, issa għandek min illi jkun iktar komdu illi jibqa' fuq għall-kubtejh ukoll huwa moviment ta' beginner illi huwa tajjeb, però jekk nistgħu noqogħdu b'dan il-mod tant l-aħjar. Issa, fuq ponot subajja jien, ġifieri rid nara l-qisni ta' parsi qed nipprova niġġebbed, ħanibqa' nafassu s-swaba bħalli kieku għadni fuq ponot subajja u ħanitla' bidejja dritti. Waqt illi ħanipprova nżomm żaqqi soda u l-patata soda. Tajjeb, kif qedtilkom min jgħajja jew min ma jistax, jista' anke jniżżel l-irkoppa. Kemm jista' jkun nżommu l-patata l-isfel, bravi, ma nħalluhiex titla' l fuq. U jekk hemm bżonn nagħmluha bil-mod ħafna, aħjar bil-mod u sew milli maġlin. Kuraġġ, baqalna biss ftit sekondi. Bravi. Proset. Grazzi Andrejana li qed turina wkoll illi nistgħu nibqgħu plank position. U għall-aħħar 30 sekonda fej qegħdin eżatt kull ma nixtieqkom taqdu s-swaba flimkien tiffurmaw din il-pożizzjoni bidejna u ħaninżlu ftit push-ups ftit sekondi kollox kemm nispiċċaw bil-kbir x'in tkunu komdi dejjem, all right? Proset. Isa ħanna narakom 5 seconds. 3, 2, 1. Proset tassew, bravi. Ħudu naqra nifs u naqra ilma. Niltaqgħu.